Ix-xiri tad-dar huwa eċitanti u jbiddillek ħajtek. Li tfaddal għad-depożitu li tpoġġi meta tasal biex tieħu self huwa importanti. Ftakar, aktar ma tpoġġi flus fuq quddiem, inqas ser ikollok għalfejn tissellef u inqas ser ikun l-ammont ta' interessi li se tħallas fuq is-self. Hekk kif qiegħed tiddeċidi, żomm f'moħħok li meta tixtri darek inti mhux se tħallas biss il-kapital propju, iżda self b'ipoteka fix-xahar u interessi li ser takkumula fuq dik l-ipoteka. Ġemma tirrakkomanda li għandek tkun ċert li l-loan fix-xahar tista' taffordjah u li ma joħodlokx mid-dħul li jkollok disponibbli u ssib diffikultà biex timmanistra l-budget tax-xahar u l-pagamenti tal-loan. Staqsi lilek innifsek. F'każ ta' ċirkostanzi straordinarja bħal twelid ta' tarbija li ma tkunx ippjanat, b'rinnovazzjonijiet maġġuri fid-dar jew it-telf potenzjali tal-impjieg, xorta tista' tkun taffordja tħallas il-loan u timmaniġġja l-budget finanzjarju tax-xahar? Żomm f'moħħok li apparti mit-tfadil għall-depożitu, inser ikollok spejjeż oħra fil-proċess tax-xiri ta' darek. Uħud minn dawn l-ispejjeż jinkludu spejjeż tan-notar biex tagħmel ir-riċerka fuq il-proprjetà, assigurazzjoni fuq il-proprjetà u l-amara l-ġdida tiegħek, assigurazzjoni personali biex tkopri l-ipoteka f'każ li inti tiġi nieqes, miżati tal-bank u tariffi għall provvediment tal-ipoteka. Meta tkun qed tfittex għal loan għal darek, dur u ħud diversi stimi. Banek differenti se joffru skemi differenti. Dawn qegħdin f'kompetizzjoni. Għaldaqstant, kun żgur li tidentifika daq li jaqbel għal butek li jippermettilek tfassal pjanijiet ġodda f'każ li jinqara xi ħaġa mhux mistennija, etc. Ġemma tirrakkomanda li tuża din l-għodda tal-MFSA fejn tista' b'mod sempliċi tagħmel paragun ta' prodotti ta' home loans differenti minn fornaturi differenti. Tista' tniżel dan minn din il-link. Jekk inti qed tixtri għall-ewwel darba, kun żgur li jġib informazzjoni neċessarja fuq skemi ta' assistenza li l-Gvern jista' joħroġ minn żmien għal żmien biex jinkoraġixxi x-xiri tad-djar. Tixtrix l-ewwel dar li togħġbok, kun żgur li ddur, tara u tfittex. Meta tixtri dar, ikkonsidra dawn il-fatturi li x'aktar se jżidu l-valur tal-investiment ta' darek maż-żmien, fosthom l-inħawi ta' madwar, il-ġirien, l-aċċess għall-ħwienet u t-trasport pubbliku, il-parkeġġ, potenzjal għal iżvilupp, post fejn jistgħu jintużaw teknoloġiji tal-enerġija rinnovabbli bħal pannelli fotovoltaiċi, kemm il-lokalità titqies bħala ċentru soċjali, etc. Jekk ikun possibbli, fittex il-proprjetarju jew l-iżviluppatur tal-proprjetà biex tixtri dirett minn għandu. Dan jista' jieħu iktar żmien sakemm issib id-dar tal-ħolm tiegħek milli kieku tqabbad aġenzija. X'aktarx imma tħallas prezz aktar baxx għaliha. Taċċettax l-ewwel prezz li tintalab. Ġib perit biex jara d-dar, kun żgur li għandha l-permessi kollha tal-ippjan. U ara li jekk se tixtri d-dar, ikollokx tagħmel xogħlijiet minuri jew sostanzjali u l-manutenzjoni li jkollha bżonn. La darba jkollok l-istampa sħiħa, għati offerta li tkun iżjed baxxa mill-ammont li tkun iddeċidejt li tinvesti u nnegozja skont il-bżonn. Jista' jkun li ma jkollokx il-ħin biex toqgħod tfittex u tinnegozja direttament mas-sidien tal-proprjetajiet. F'dan il-każ, qabbad aġenzija. Kun żgur li tagħżel kumpanija ta' reputazzjoni tajba. Aċċerta ruħek ukoll li tkun taf x'kummissjoni se tħallas jekk tiddeċidi li tixtri. Għal darba oħra taġġilx u importanti li ma tħallix l-aġent jaġlek biex tixtri. Żomm f'moħħok li x-xiri ta' dar huwa wieħed mill-akbar investimenti li se tagħmel f'ħajtek. L-ieħor huwa l-edukazzjoni tal-wliedek. Huwa għalhekk importanti li d-dar li tixtri hija dik li tassew tixtieq tinvesti fiha. Mela, hu l-ħin li teħtieġ biex tilħaq deċiżjoni ta' investiment fid-dar li hija l-aħjar għalik. Taqax fit-tentazzjoni li tixtri d-dar tal-ħorm li dejjem xtaqt, iżda li tqum ferm aktar minn dak li tiflaħ u ppjanajt li tinvesti. Għal darba oħra, żomm f'moħħok li huwa fl-interess tal-aġent li belek dar li tiswa aktar għax għalih dan jirriżulta f'kommissjoni ogħla.
Qatt ma għandek tixtri dar li ma tkunx skont l-ippjanar u r-regolamenti tal-bini u mingħajr dokumenti tal-ippjanar. Kun ċert li kwalunkwe alterazzjoni jew żidiet li saru fil-proprjetà huma legali. Jekk tixtri dar li kollha nuqqasijiet tal-ippjanar, insessiba diffiċli tbiegħha fil-futur. Inkella issib lilek innifsek f'sitwazzjoni fejn ikollok tħallas il-penali meħtieġa biex tirratifika l-istrutturi illegali qabel ma tkun tista' tbieħ id-dar. Lilin mill-lista twila ta' spejjeż marbuta max-xiri ta' dar, il-manutenzjoni tagħha wkoll tinvolvi l-ispejjeż. F'din it-taqsima għandek issib informazzjoni dwar it-tipi ta' spejjeż essenzjali li trid taħseb għalihom. Qabel ma tixtri dar, ħu in konsiderazzjoni il-manutenzjoni li tirrekjedi d-dar li tixtri u l-ispejjeż li kollek tidħol għalihom. Iċ-ċansijiet huma li jekk inti tixtri dar House of Character, l-ispiża biex timantenija se jkun ħafna iżjed għolja milli kieku tixtri dar ġdida. Bl-istess mod, dar li mbniet fis-sin 60 jista' jkollha bżonn l-ispejjeż qabel ma tkun tista' tidħol fiha. Tibdil tas-sistema tal-elettriku, soqfa, etc. Jekk biħsiebek tixtri appartament, żomm f'moħħok li ser ikollok tħallas l-ispejjeż tal-komun. L-ispejjeż tal-komun jinvolvu manutenzjoni ġenerali tal-bini jew taż-żoni komuni, kontijiet fosthom dawk relatati mad-dawl u l-ilma, l-assigurazzjoni, servizzi u faċilitajiet addizzjonali bħal lift, pixxina, gym, gwardjan privat jew purtinar. Iċċekkja jekk parti mill-miżati tal-komun tmurx fond ta' riserva biex ikunu koperti spejjeż kbar relatati mal-manutenzjoni tal-bini jew tariffi ta' darba magħsuba għal dawk it-tiswiet maġuri li ma kinux mistennija. Dan ikun ifisser li int ser tintalab tikkontribwixxi aktar milli dak li ħsibt. Barra minn hekk, kun żgur li tikseb skeda tal-ħlas tal-komun sabiex tkun informat meta ser jiżdiedu dawn il-miżati u kif ser jiżdiedu.